Inselmilkom, illum l-erba' 13 ta' Jannar. Nilqakom għal-Quddisa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Brian Ġalanze li ġie ordinat saċerdot 7 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jfejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart. Mulej Ġesu, nofrulek il-morda tagħna biex inti tieqaf magħhom f'dan il-mument ta' tbatija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Eżis nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Illum li qegħdin nagħmlu wkoll it-tifkira ta' San Ilarju ta' Poitouans. Dan l-isqof għex fis-seklu 4 fi żmien l-Imperatur Kostantinu u iddefenda l-Konċilju ta' Niċea fejn iddikjara il-misteru tat-Trinità kif ukoll id-divinità ta' Kristu bħala veru Alla. Għalhekk ukoll ingħata ħafna persekuzzjoni mill-Arjani illi kienu jinnegaw lil Kristu bħala veru Alla u veru bniedem. Ukoll spiċċa eżiljat. Ħallina tal-im sabiħ fosthom kummentarju fuq is-Salmi kif ukoll fuq l-Evanġelju ta' San Mattew. Sabiex nittejjew tajjeb dan il-misteru qaddis, intolbu maħfra lil mulej għad-dubiet għan-nuqqasijiet tagħna. Int ħanin bil-bosta ma' min isejjaħlek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int l-avukat tagħna quddiem il-missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina l-lista kollox, jaffrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek mulejja tiwiden għat-talb li tagħna. Għamil naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkomplu sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Huti, bil-luliet għandhom l-istess demm u ġisem. Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mowtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mowt f'idejh, jiġifieri x-xitan, u jeħles il daw kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal omorhom kollu. Għax ta' bil-ħaqq mhux lill-Anġi jrid jgħin, imma lill-luliet Abram. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal dnubiet il-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responserjali ngħidu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu. Arfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu. Għannulu u daqqulu. Xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċ il-ħin kollu. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u lied Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna,
mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Ngħidu flimkien il-Mullej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Fil-kelma li ta' għal 1000 nisel. Fil-patt li jagħmel ma' Abram. Fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu flimkien il-Mullej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-Mullej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mullej. Dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġabu, Ġwanni, Għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr għalulu bija. Resaq leha, qabada min ida u qajjimha. U d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxija mbagħad fi nżul ix-xemx ħadu l qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. Quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. Għada filgħodu kmieni qabel ma żerna qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qatt hemm jitlob. X'munu sħabu l-oħrajn marru jfittxuh? Kif sabuh qalulu, kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom, ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nippried kemm hekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħil lilek Kristu. 22 sen ilu ħareġ film ħelu City of Angels, il-belt tal-Anġli. U dan il-film jitratta storja ħelwa, romantika ta' Anġlu kustodju illi jieħu grazzja ma' mara li kien inkarigat illi huwa jieħu ħsieb. U din il-mara kienet tabiba, professjoni bieżla li nkollu għaddejja. U dan l-Anġlu kustodju eventwalment irnexxielu isir bniedem. U f'waħda mill-diskorsi ħelwin bejnietom, speċi dan l-Anġlu kustodju eħeġġiġa biex issib ħin għall-Alla. U din tgħidlu jekk hemm il-darba Alla jrid ikellimni jibgħat li messaġġ fuq il-pager jew inkella fuq il-mobile tiegħi. U fil-pront il-pager u il-mobile tagħha ma waqafx. U dan l-Anġlu kustodju jgħidilha Alla tisimgħu jekk hemm il-darba ittieħ il-ħin. U eżis din hija riflessjoni għalina kemm għandna bżonn mhux biss nagħtu il-ħin tagħna lill-Alla ma nħallux tant distrazzjonijiet illi naraw il-ħajjitna tiġri mingħajr ma nsibu mumenti prezzjużi fejn inħallu lill-Alla jkellimna u fuq kollox illi nagħtu lil ħajjitna stess u l-imħabba tagħna sħiħa stess lill-Alla. Sens dan Alla illi għandu għaġġ kbir sabiex jiltaqa' magħna, sabiex aħna niltaqgħu miegħu, sabiex intuh ħajjitna stess. Tant illi mis-sema oġbu jsir bnedem bħalna. Din il-verità tant għażiża illi San Ilarju ta' Potwa huwa iddefenda mod sħiħ sas-sagrifiċċju illi jintbagħat fl-eżilju. Għaliex mhux biss Alla jrid jidħol fl-esperjenza tal-bniedem. Imma hu stess urina li bdil l-esperjenza. Idejh użhom biex jaħdem. L-istess ħsieb tiegħu ħaseb bħalna, kellem bħalna u fuq kollox ukoll ħabb bħalna. U din l-imħabba illi Ġesu għandu kellu għal-ommu jurja wkoll f'din l-esperjenza
din l-esperjenza tal-kunjata ta' Pietru, illi probabilment qiegħed jara lill-mara ta' Pietru, binta, u li Pietru jinkwitaw. U l-qalb ta' Kristu, din il-qalb ta' Alla ma wkoll il-qalb ta' bniedem, illi tinħall għalina, għall-umanità kollha fil-persuna ta' din il-mara. Hemm iċ-ċajta ħelwa illi Pietru ċaħat lil Kristu 3 darbiet, telli fejjaqlu l-kunjata. Imma din hija wkoll tfakkarna kemm Alla għandu għaġġ għalina l-bnedmin, irina tant qrib tiegħu. U x'jagħmel Mulej Ġesu? Wara li ifejjaq il-kunjata ta' Pietru imur jinġabar fit-talb. Din il-laqa, din il-komunikazzjoni intima bejnu u bejn Alla l-Missier. U din hija wkoll is-sejħa li qiegħed jagħmel lilna il-Mulej Ġesu. Sabiex iva mhux biss irid u jixtieq u mxenna bil-għaġġ għall-ħin tagħna, imma lina stess għall-persuna tagħna. Il-sens darba smajt Assis jgħid hekk aħna sfortunatament lil-Mulej Alla nittrattawh daqs qisu l-isper wheel jew l-isper tire. Tafuntom, fil-karozza importanti li jkollna il-rota tal-karozza sper fil-bagol biex kemm il-darba nieħdu panċer nibdluha. Sakemm qed hemmhekk u m'għandniex problemi, all right, ninsewwa li hemmhekk hemm l-isper wheel. Noħorġuha biss malli għandna l-bżonn. U li Kristu u lill-Alla nittrattawh illi filgħodu m'għandniex bżonnu nibqgħu għaddejjin imma fil-lejl ngħidulu biex jipproteġina jew ħsiebna. Daqstant ieħor fil-mumenti li ngħaddu mill-esperjenzi tal-lejl tal-ħajja. Aħna meta ngħaddu minn mumenti diffiċli, minn esperjenzi diffiċli, immorru għand persuni illi jifhmu s-sitwazzjoni tagħna, speċjalment li jkunu diġà huma għaddew minnha u rebħu dawn is-sitwazzjonijiet. Il-Mulej Ġesu li qiegħed jgħidilna li iva jiena sirt bniedem għalikom biex inħoss il-pols tal-bniedem, biex inkun qalb waħda miegħu. Jiena li tixtieq minnek hija li iva tagħtini ħajtek, tagħtini qalbek, tagħtini il-mument u l-opportunità li ngħix u nkellmek sabiex jiena fuq kollox intik il-ferħ. It-tana jitolbu għall-Knisja sabiex fuq l-eżempju ta' Ilarju ta' Poitevin hija tkompli xxanda lil Kristu dak li hu veru Alla u veru bniedem. Mulej Ġesu moti għalina imma wkoll ħaj għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Eżies li qegħdin jissegwu din it-trasmissjoni sabiex dejjem tożżu il-mumenti tas-silenzju. U sibu ħin sabiex tidħlu f'intimità mal-Alla l-Missier, ma' Trinità Qaddisa għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu kollha l-morda tagħna, kollha dak li nsabu infettati bil-marda ta' żminijietna. Nressaqlikom Mulej il dak kollha li nsabu bil-qudiem il-marda tal-kanċer u mill-mard ieħor, dak li nsabu f'sitwazzjoni gravi u Mulej. Kun inti is-sosten tagħhom, il-qawwa tagħhom, il-fejqan tagħhom għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu koll għat-tfal tagħna sabiex dejjem isibu madwarhom persuni li jħobbuhom, persuni li jkabbruhom fil-formazzjoni tal-fidi u tal-ħajja għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Fiskit ta' qalbna nagħmlu it-talbit tagħna. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Jilqgħu nitolbuk Mulej dawn it-talbiet li qegħdin nofrulek. U għatina l-grazzu Mulej dejjem nilqgħuk fl-intimità tal-qalb tagħna. Imma kolli aħna nkunu sinjal tal-fajqan tiegħek fuq din l-art. Inti li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħud sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idej is-sagrifiċċju għat tibħi glorja ta' ismu għat-tiġi tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bjan jitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li ntolbuk bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sew xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr bi Kristu sina. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqaru l-qawmin tiegħu u ta' masħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġil kollha nfaħruk u ntennulek bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekkol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Eżis, danu l-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, insandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sema tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċokontani nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħen għalina l-kol nitolbuk, għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Martu l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eżis, bħalu li tal-istess Missier aħwa fi Kristu. Jitolbu talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la daħannix f'tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fil-ħniena u t-tibat tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slimu laqda li intrid fija, inti li tgħixu s-saltan għal tem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Eżis intom il-koll li tinsabu fid-djar tagħkom għatum il-qalb il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu ġesu l-ħaruf ta' Alla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħeni dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqrix titħu taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U għalla li tista' kollox, fiċu kontan nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. iberikna li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħar lil Alla.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna jisma' talb tagħna eħlesejna u jqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-dubietna. Eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-ruħ kollha u għajn l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Kontemplaw il-misteri tal-glorja. Daw il-misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli tritin kif issemek da fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum, għaffrilna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, il-Liban u l-Ispirtu Santu. Kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dubietna. Eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha u għajn l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Kontemplaw it-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tal-assama. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli tritin kif issemek da fl-ard. Obża ta' kuljum matina llum, għaffrilna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħnisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, nitlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulejmiek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santisma, urina l-intijomna għalik jisma tal-tana. Ġesu tbilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li jinti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affirna dubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, għaddaħanix fit tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santisma, urina l-intijomna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu li tbilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fir-raba' misteru. Sitna Marja ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affirna dubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, għaddaħanix fit tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santisma, urina l-intijomna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twiet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ħames misteru. Ta' Sidna Ġesu Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli tritin kif issemek da fl-art. U bżeta kuljum matina l-lum, affirna dubitna bħama naflu mnuħati għalina, għaddaħannix fit tiġrib iżda nisna mid-deni amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marja, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santisma, urina l-intijomna, għalik jisma taltana. Ġesu li twiet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajjak l-ewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek jinajtu għaliex aħna turufnati u li Eva. Lilek li tnedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament. Lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u Pija, u Ħelwa u Verġni Marija. Tolbu l-intenzjonijiet tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, affirna dubitna bħama naflu mnuħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missir u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, daw ta' dejjem id-difuqhom. jistru ma' fis-slim. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu qattar btana, missier eternalla, ħenna lina, ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob sultana għalina, tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minnar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għaffrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. enna lina, Itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li n-naqaddija tijek, molej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nessis tad-demonju. Irrażnu Alla, tolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marja qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denji. Amen. Tanja qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
O Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina blajja dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Birom Malla Marja Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marja Verġini Uomu, imbirek San Giuseppe Arusca s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli għad-dissin kollha tiegħu. Ir-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Min jixtieq jgħin lill knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċemplu fuq 2124 1281. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Grazzi u slim.